heart and soul of the Maltese people. Follow the trail. Witness the faith. L-għodwa t-tajba. Nilqakom għal-Quddisa tal-lum immexxija minn Monsignor Charles Cordina, il-Vigarju Episkopali tas-Segretarjat tad-Djakonija fl-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Fl-isem Ġesu nagħtikom il-għodwa tajba u l-ġurnata tajba. Ejjew flimkien nagħmlu minn dan il-mument ta' grazzja għandna xorti li dan Ġesu anki dal-għodu jixtieq jiltaqa' magħna u l-qudiesa hija din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu. Dan Ġesu li dejjem qiegħed hemm magħlina fil-kelma li se nisimgħu fl-Ewkaristija li se niċċelebraw. Insellmu bil-qalb li daw kollha li bħalissa jinsabu morda muġuha fl-inkwiet. Insellmu lilkom l-emigranti li qegħdin barra minn Malta u li taraw din il-quddiesa f'ħinijiet oħra. Ejjew verament impoġġu din il-ħajja tagħna dak kollu li għaddejjin minnha f'din il-qalb ta' Alla, il-qalb ta' Alla li jħobbna li jixtieqilna l-ġid u li jagħtina l-kuraġġ ngħixu l-ħajja tagħna. Ejjew nagħtu bidu għal din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu, ngħidu grazzi lil Alla ta' dak kollu li jagħmel magħna, anke li qed jagħtina ġurnata oħra fil-ħajja tagħna. Nitolbu ħjejna ħalli ngħixu din il-ġurnata fil-grazzja tiegħu u nitolbuh ukoll isaffina minn nuqqasijiet tagħna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għamil mulej li aħna jkollna l-biża tal-isem qaddis tiegħek, imma wkoll li dejjem inħobbuh, għax int qatt ma tċaħħad mit-tmexxija tiegħek lilna l-koll li inti ssaħħaħ fl-imħabba tiegħek. Bibnej Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien Sanħerib, is-Sultan ta' Assirja, bat xi messaġġiera għand Ħeżekija u qallhom: dan ngħidulu lil Ħeżekija s-Sultan ta' Ġuda, lil Alla tiegħek li fih inti tqiegħed it-tama tiegħek tħallih xi qarraq bik billi jgħidlek li Ġerusalemm ma tistax tingħata f'idejn is-Sultan ta' Assirja. Inti smajt x'għamlu s-Slaten ta' Assirja lil pajjiżi l-oħra kollha, kif qerduhom għal kollox. Inti waħdek se teħles. Ħeżekija ħallittra minit il-messaġġiera u qraħħa u mbattela fit-tempju tal-mulej u firixha quddiem il-mulej. U Ħeżekija talab quddiem il-mulej b'dan il-kliem: Mulej, Alla ta' Iżrael li qiegħed fuq il-kerubini,
inti waħdek Alla fuq is-saltniet kollha tal-art. Inti għamilt is-smawiet u l-art. Għati widen mulej u isma', iftaħ għajnejk mulej u wara. Isma' il-kliem ta' Sanherib li bih bat tiżeblaħ lill-Alla l-ħaj. Kollu minnu mulej li s-slaten ta' Asirja ħarbtu l-ġnus u artijietom u xeħtu lill-allat tagħhom fin-nar. Imma dawk ma kinux allat għax mhumiex ħlief ħatab u ġebel. Ix-xogħol ta' qid il-bnedmin u għalhekk setgħu jġibuhom fix-xejn. Issa mulej Alla tagħna salvana minn idu u jkunu jafu s-saltniet kollha tal-art li inti waħdek Alla il-mulej. Imbagħad Iżajja bin Amos bat jgħid lil Ħeżekija, dan jgħid il-mulej Alla ta' Iżrael. Kull ma tlabtni dwar is-Sultan Sanherib, Sultan ta' Assirja, jien smajtu. Dan jgħid il-mulej kontrih, tistmerrek, tittieħaq bik, ix-xebba bint Sion, min warajk tħarrek rasa, bint Ġerusalemm. Għax minn Ġerusalemm joħroġ il-fdal u mill-muntanja ta' Sion il-meħlusin. Il-ħeġġa tal-mulej tagħmel dan, għalhekk dan jgħid il-mulej għas-Sultan ta' Assirja. F'din il-belt ma jidħolx, ebda vleġġa ma jwaddab fiha, ebda tarka ma jressaq qudiema, ebda ħajt ma jittella madwara, mit-triq li minna ġi, minna jerġa' lura, u f'din il-belt ma jidħolx. Oraklu tal-mulej. Jiena nħares din il-belt u nsalvaħħa minħabba fija nnifsi u minħabba David il-qaddej tiegħi. Ġara li dak il-lejl stess ħareġ l-anġlu tal-mulej fil-kamp ta' Assiri u qeret 185,000 ruħ. Imbagħad Sanherib is-Sultan ta' Assirja refa' l-kamp u telaq u reġa' lura u baqa' f'Ninwe. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Alla jżomm il-belt sħiħa għal dejjem. Flimkien? Alla jżomm il-belt sħiħa għal dejjem. Kbiru l-mulej ta' min faħru ħafna fil-belt ta' Alla tagħna. L-olja qaddisa tiegħu, olja mill-isbaħ, l-għaxqa tal-art kollha. Flimkien? Alla jżomm il-belt tiegħu għal dejjem. L-olja ta' Sion fil-qalba ta' Tramuntana hija l-belt tas-Sultan il-Kbir. Alla l-fortizzi tagħha wera ruħu bħal sur qawwi. Flimkien? Alla jżomm il-belt tiegħu għal dejjem. Naħsbu Alla fuq it-tieba tiegħek, f'nofs it-tempju tiegħek. Bħal ismek o Alla, hekk tifħirek sa truf l-art jasal. Il-laminija tiegħek bis-sewwa mimlija. Flimkien? Alla jżomm il-belt tiegħu għal dejjem. Jien id-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu d-dawl tal-ħajja. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Tatux il-klieb dak li hu qaddis u tixħtux il-ġawwar tagħkom quddiem il-ħnieżer li ma jmorrux jafġuhom saqajhom u mbagħad iduru għalikom u jqattawkom bistinhom. Mela dak kollu li tridu li l-bnedmin jagħmlu lilkom, għamluh ukoll intkom lilhom, għax din hi l-liġi u l-profeti. Għaddu mill-bib id-dejjaq, għax wiesa l-bib u spazzjuża t-triq li tieħu għat-telfin u ħafna huma li jgħaddu minnha. Imma kemm huwa dejjaq il-bib u dejjaq t-triq li tieħu għall-ħajja u ftit huma li jsibuha. Il-kelma tal-mulej.
tifħir lilek lilek Kristu. Kallar boħra din il-grazzja li niltaqgħu ma' Ġesu, kemm sabiħ li aħna nagħtu dan l-ispazju fil-ħajja tagħna u fil-ġurnata tagħna biex verament dan Ġesu dejjem ikun fil-qalb tagħna, ħajtina d-dawlu, għax kif qalilna u jiena d-dawl tad-dinja min jimxi warajja ma jimxix fit-tlam. Biżejjed anki tieħu l-ewwel lezzjoni jiena tant laqtitni din. Dan is-Sultan Heżekija meta rċieva din l-ittra mingħand is-Sultan tal-Assirja li ma kienetx ittra sabiħa, dan kull ma għamel mar fit-tempju, fetaħ l-ittra u poġġiha quddiem Alla u qallu wara xul ċefejt. Nitolbok tgħinni. Kemm ħaġa sabiħa li aħna npoġġu il-fiduċja tagħna f'Alla. Kemm hu sabiħ li aħna nemmlu li dan Alla qiegħed hemm għalina. Niggustah li Ġesu jgħidilna Alla jieħu ħsieb ta' sfur possibbli ma temmilx li inti ħafna ħjar mill-asafar. Kemm grazzja kbira li għandna dan Alla li ħares lina b'imħabba. B'imħabba kbira. Il-bieraħ kumberazzjoni fil-Qudiesa ta' San Ġwan il-Battista kien hemm dik il-frażi sabiħa fl-ewwel qari li jinsa minn ġu fommok sawwartek u sa minn ġu fommok tajtek il-qdusija. Kemm grazzja kbira li Alla fl-imħabba tiegħu sa minn meta nibdew il-ħajja tagħna qiegħed hemm iħares lejna għalina, jakkumpanjana, jgħinna, jagħtina l-kuraġġ. Kemm grazzja kbira li nistgħu nduru lejh aħna biex insibu fih il-faraġġ tagħna, il-qawwa tagħna. U għalhekk sabiħ li mbagħad tisma' il-kelma t'Alla, il-kelma ta' Ġesu fil-Vanġelu. L-ewwel nett illum Ġesu qed jgħidilna xi ħaġa li permezz tal-Ispirtu tiegħu ipprova jagħtiha lir-reliġjonijiet kollha. Din il-frażi li se naqra issa issiba f'kull reliġjon, fil-Musulmani, fil-Lut, fil-Hindu kollha. U jgħid hekk: mela dak kollu li tridu li l-bledmin jagħmlu lilkom, għamluh ukoll idkom lilhom. Kemm xi ħaġa sempliċi però profonda. Kemm xi ħaġa li tifhimha, dak li tixtieq li ħaddieħor jagħmel miegħek, għamlu int ma' ħaddieħor. Jekk niddejjaq jien min jaħtafni, jekk indejjaq jien min jaddini biżmien, ma nagħmilix ma' ħaddieħor jekk jien iddejjaqni. Għax jekk seddejjaq li seddejjaq il-ħaddieħor ukoll, allura nipprova nefithom dawn anzi bil-maqlub kemm hu sabiħ li dak li nixtieq li ħaddieħor jagħmel miegħi nagħmlu jien ma' ħaddieħor. Kemm hu sabiħ meta jien ħaddieħor nixtieq jkun sinċir miegħi, jkun onest miegħi, jkun dħuli miegħi. Mela jiena wkoll inkun dħuli ma' ħaddieħor, inkun sinċir ma' ħaddieħor. Ejja verament dak li jien nixtieq għalija, nixtiequ għall-proxmu tiegħi. Għax dik hija s-sabiħ tal-imħabba, dak hu s-sabiħ tal-imħabba. Anzi, San Pawli jasal ħafna iktar minn hekk. San Pawli jgħid taf x'inhi l-imħabba li tixtieq il-ħaddieħor aħjar minnek fil-ġieħ. Għall-inqas tixtiequ bħalek, però kemm importanti li inti wkoll tixtieq li ħaddieħor taraħ jikber fit-tajjeb. Din nara ħafna jien fl-ommijiet kemm jagħmlu sagrifiċċji u jippruvaw jgħinuk biex inti tasal għat-tajjeb. U naturalment imbagħad Ġesu qed jipprova jkellimna fuq it-triq id-dejqa. Faċli li tgħix ħajja nisranija però bla ebda tbatijiet, bla ebda sagrifiċċju. Aħna s-sabiħ tagħna hu li kapaċi jien ngħid leli lil nifsi biex kapaċi nagħmel it-tajjeb. U t-tajjeb huwa onur għalija biex tab xejn li Ġesu għalilna min jixtieq jimxi warajja jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu. Din hija t-triq ta' Ġesu li jiena nkun kapaċi nagħżel it-triq id-dejqa imma t-triq li tagħti għall-ħajja. Dan hu s-sabiħ ta' dak li ppreżentanna Ġesu mingħajr ma jitħaq bina anzi għax iħobbna u jixtieqilna l-ġid. Hekk ninsabu fil-preżenza ta' Alla, dan Alla li jħobbna li jixtieqilna l-ġid, ejjew induru lejh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbijiet tagħna. Nitolbu l-ewwel nett għal tant persuni li qegħdin ibatu minħabba l-gwerra f'pajjiżhom. Biex il-mexxija tal-ġnus jarfu t-batija ta' dawn in-nies u jaraw x'jagħmlu biex iwaqfu l-paċi u jġibu dak li għandhom bżonn għad-dinjità tagħhom dawn in-nies. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-familji tagħna.
saħħaħna fir-relazzjonijiet ta' bejnietna. U għatina l-grazzja li fid-djarna jkun jixraq il-preżenza tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li talbuna nitolbu għalihom. Ħarisom int mulej u għatihom dak li għandhom bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-isis mejtin tagħna. Għattijom ma mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddilina. Jistrieħu fis-slim. Amen. Nitolbu l-Madonna li tieħu ħsiebna u tħarisna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija u tifħir li aħna sejrin inġeddu u għamel li bil-qawwa tiegħu nissaffew billi nofrulek qalbna mimlija bl-imħabba kif toġob lilek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u ek xira. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullu mkien inroddulek ħajr. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna. Inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna roddulek ħajr. Għax hekk il-ġieħ li nagħtuk ma żidlek xejn fik innifsek imma lilna jiswinna għas-salvazzjoni tagħna permezz ta' ibnek Ġesu. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismawit u l-art mlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewit. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola ta' smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajna ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħibati ħal ħobs radlek il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġarat il-ħajr ta' li d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dalli għandna fostna huwa Ġesu li bent Alla li bimħabba qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza.
Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u mid-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, għaqada fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-isfijiet, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u l-imamdin kollha. Ftakar fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom il-faħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jimpoġġu l-ħajja tagħna fil-qalb ta' Ġesu. Ejjew nitolbuh lil Ġesu jgħinna ħalli jkollna din il-fiduċja tagħna f'dan Alla l-Missija li jħobbna u li jixtieqilna l-ġid. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la tdaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u leħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nobitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li intrid fiha, int li tgħix u saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nofru li xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binħalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu ntajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu li qed joffri lilu nnifsu bimħabba f'din l-Ewkaristija mqazza. Ħenjina aħna li ġejna mistiedna għal din il-laqa miegħu. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Int mulej ġeddidna u tajjixna bil-ġisem qaddis u d-dem għasis ta' ibnek. Fil-ħnina tiegħek nitolbuk biex niksbu għal dejjem fis-sema il-fidwa li bla jeda niċċelebraw bil-qima f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier li ben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbierku lil-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Ieħor importanti f'mixja li bdejna s-sajla għaddejja madwar daw l-aħħar 4 snin fejn qed nippruvaw li daw kollha li b'xi mod għandhom x'aqsmu mal-vokazzjonijiet nippruvaw li naħdmu iktar flimkien u li anke nippruvaw li l-ewwel aħna stess nirċievu daqsxejn formation u flimkien nippruvaw naqraw is-sinjali ta' żminijiet. Hemm diversi forsi sfidi ġodda ma anke opportunitajiet li rridu nagħtu iktar kasom. L-ħajn semmit ħafna per eżempju l-lingwa li aħna rridu nużaw jew li nbidlu biex nikkomunikaw iktar ma' dawk li minnhom il-mulej se jkun qed isejjaħ li nifhmu anke l-kuntest u l-kultura li huma jgħixu fih u li naraw ukoll kif nistgħu naħdmu iktar flimkien. Hekk jidher li forsi din fil-passat ma kienx qiegħda ssir biżżejjed u issa jsuqbilna flimkien li tajjeb li aħna naħdmu flimkien kollha kemm aħna għaliex flimkien ukoll nkunu xhieda tajba għal dawk li l-mulej qiegħed isejħilhom għal din il-ħajja partikolari u din is-sejħa partikolari hekk huma hopefully b'dik ix-xhieda li jaraw jitħajru wkoll li jgħidu iva s-sejħa li qed jagħmlilhom il-mulej. We were talking about vocation in the Church of Malta. Vocation we always talk about not just priests and religious, but also vocation to married life, to the single life, how we can follow Jesus more closely. And I just saw so much enthusiasm among the religious to work together, to do better, to learn how to communicate with the newer generations, with the younger generations, and to really bring God into their lives and to serve the church and the local community. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlesina u qafmana
Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santissima urina li inti jomna li kisma talbtana, Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nobitna, eħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu mar fil-ġnien tal-Ġetsemani u hemm ereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid inti kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mli għal-mulejmiek imberkindi fost in-nisa umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazza mli għal-mulejmiek imberkindi fost in-nisa umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazza mli għal-mulejmiek imberkindi fost in-nisa umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazza mli għal-mulejmiek imberkindi fost in-nisa umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazza mli għal-mulejmiek imberkindi fost in-nisa umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazza mli għal-mulejmiek imberkindi fost in-nisa umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazza mli għal-mulejmiek imberkindi fost in-nisa umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazza mli għal-mulejmiek imberkindi fost in-nisa umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazza mli għal-mulejmiek imberkindi fost in-nisa umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazza mli għal-mulejmiek imberkindi fost in-nisa umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Glorja l-Missier, l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santissima urina li inti jomna li kisma talbtana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nobitna, eħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu kien marbut ma' kolonna u msawwat. Missierna li inti fis-smawiet taqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid inti kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-imnuħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bli grazza mli għal-mulejmiek imberkindi fost in-nisa umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Amen. Marija bli grazza mli għal-mulejmiek imberkindi fost in-nisa umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazza mli għal-mulejmiek imberkindi fost in-nisa umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazza mli għal-mulejmiek imberkindi fost in-nisa umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazza mli għal-mulejmiek imberkindi fost in-nisa umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazza mli għal-mulejmiek imberkindi fost in-nisa umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazza mli għal-mulejmiek
mberk indi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliema għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek, mberk indi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliema għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek, mberk indi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliema għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek, mberk indi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santisma ura li inti jomna li kisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna ħlisna minna tal-infen u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru ta' tbatija, meta l-sidna Ġesu poġġowlu fuq rasu kuruna tax-xew. Missiena li inti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semejn u fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denji. Sliema għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, mberk indi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliema għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, mberk indi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliema għalik Amen. Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, mberk indi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliema għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, mberk indi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliema Amen. għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, mberk indi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliema Amen. għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, mberk indi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliema għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, mberk indi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliema għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, mberk indi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliema Amen. għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, mberk indi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliema Amen. għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, mberk indi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urin li inti jomna li kisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina tikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infen, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru ta' tbatija, meta sidna Ġesu ġie mobbi bl-għewda tas-salib. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semejn u fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Sliema għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, mberk indi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt Sliema tagħna. għalik Amen. Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, mberk indi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt Sliema għalik tagħna. Amen. Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, mberk indi fost in-nisa
umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria Amen. al-Missir, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santisma urina l-inti jomna li kisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina rtikun bnidem bħanna. U Ġesu tijie għafrinna d-nubitna, eħlisna minnar tal-infen. U l-ġenna l-erwieħ kolla, specialment dawk, l-aktar għandhom bżon tal-ħnina tijek. Il-ħames misteru tad-batija. Meta sidna Ġesu salboħ fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija fuq u miet. Mis-siena li jinti fis-sma u titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria Amen. al-Missir, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slima għalik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa u ta' matana. Slima għalik li knajtu li xaħna trufnatu li tefa. Direk nitnedu, aħna nikbu nawfu f'dan arbit ta' dmuħ. Ija mela avukata tagħna dawwalina u krajniti jek tal-ħnina. Urina wara dan it-truframent l-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek. U ħanina, oppija, u ħelwa u Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa.
Missierna li inti fis-smawi titqaddis ismek. Tiġi saltnatek ikun li tritin kif fis-semej do fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħilisna mid-denja. Slima għalik Marija bli grazzi li għal-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddilina. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal Mister tagħna. Etern Alla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba tal-ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om iżjed safja. Itlob għalina. Om iżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistoq li mħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Bela tal-dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-immigranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultan tal-anġli. Itlob għalina. Sultan tal-patriarki. Itlob għalina. Sultan tal-profeti. Itlob għalina. Sultan tal-apostli. Itlob għalina. Sultan tal-martri. Itlob għalina. Sultan tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultan tal-verġni. Itlob għalina. Sultan tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultan am-Islam l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultan am-tella s-sema. Itlob għalina. Sultan tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultan tal-familja. Itlob għalina. Sultan tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħaqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-mqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħasen u t-nassis tad-demonju. Irasnu Alla li tolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qieħ tal-infern l-xitan u l-ispirti ħażina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Talba li San Ġusepp, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, dilek Alla fdalek lill-libnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu twawwem bħala raġel adult. Qazzes Ġuseppi, kun missiera lina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja, ħaqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denin. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Tirrokku, Itlob għalina. San Paul Messina, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Diodata Pisani, Itlob għalina. intkom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina.
nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla jeda dak repitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqadsa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek l-imqadsa Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Om, imbirek San Ġusepp Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.